L-Olandiż Jelle Rimpa weħel 30 sena ħabs wara l-instab ħati bl-omiċidju tal-eks sieħba tiegħu Shannon Mack f'Santa Venera f'Awwissu ta' sentejn ilu. Mack kienet instabet mejta mal-ġemp ta' triq b'diversi ġrieħi ta' daqqiet ta' sikkina fil-parti ta' fuq ta' ġisimha u fonqa. Għal dan ir-reat Rimpa nataw wkoll multa ta' aktar minn 30,000 euro. Jekk din il-multa ma titħallax fi żmien sena, se tkun qed tiġi konvertita f'ħabs. Rimpa għamel perjodu twil tul il-kawża jiġħad l-akkużi miġjuba kontrih, iżda kien f'Ottubru li għadda li ammetta li qatel lill-eks tfajla u kollega tiegħu. Marki tal-idejn li kienu nstabu mal-ħajt fix-xena tar-reat jagħtu ħjiel li l-aggressur sabbat lill-vittma mal-ħajt qabel qatilha bid-daqqiet ta' sikkina. It-traċċi tad-demm li nstabu fid-dar ta' Jelle Rimpa kienu jaqblu mat-traċċi tad-demm tal-vittma. Espert tad-DNA xed li fil-garaxx li nbidel f'dar tal-akkużat instabu traċċi tad-demm li meta ttieħdu l-kampjuni kienu jaqblu ma' ta' Shannon Mack.